Tnidew l-ewwel premjiet f'Malta għal nisa b'suċċess fin-negozju. Il-Bank HSBC nida l-ewwel premjiet immirati sabiex jarfu u jinkoraġġixxu l-eċċellenza fost in-nisa fin-negozju għaw Malta. B'kollox se jkun hemm 3 premji: il-Premju Negozjanta tas-Sena, il-Premju Negozjanta Żagħżugħa tas-Sena u l-Premju lill-Kumpanija l-Eċċellenza li se jkun ippreżentat lil dik il-kumpanija li tkun qed tippromovi lin-nisa fin-negozju. Iċ-Chief Risk Officer tal-HSBC, Joyce Grech, qalet li għal dan ir-rikonoxximent qegħdin jintlaqgħu applikazzjonijiet mingħand nisa fin-negozju li bil-ħidma u l-kreattività tagħhom anke jirnexxielhom jagħtu opportunitajiet lil nies oħra. Żiedet li f'Malta 60% tal-gradwati mill-università huma nisa, iżda mbagħad 5% biss tal-pożizzjonijiet fuq il-bordijiet tal-kumpanniji fuq il-borża f'Malta huma okkupati minn nisa. U aħna nixtiequ li iktar nisa jieħdu l-kuraġġ minn daw in-nisa li diġà qegħdin jagħmlu daw it-tip ta' rwoli u huma wkoll jikkontribwixxu iktar fis-soċjetà b'dan il-mod. Il-President ta' Malta, Mer Luis Coleiro Prega, li hija wkoll il-patruna tal-premjiet għal Businesswoman tas-Sena ta' Malta, qalet li l-premjiet bħal dawn jiċċelebraw id-dedikazzjoni u l-impenn tan-nisa li ħadmu bla qiegħda u minkejja kull ostaklu irnexxielhom ikunu suċċess. Dawk interessati li applikaw għandhom jibgħatu l-applikazzjonijiet tagħhom sas-26 ta' Novembru. In-nominazzjonijiet se jiġu evalwati minn personalitajiet ewlenin fin-negozju f'Malta.